Fil-jiem li ġejjin se jkunu mħabbra l-emendi fir-regolamenti tal-kaċċa u fil-multi għal min jinqabad jagħmel kaċċa illegali li mistennija jieħraxu ferm. Dan sabiex tkun evitata repetizzjoni tal-azzjoni li kellu jieħu l-Gvern ftit tal-ġimgħat ilu meta għalaq l-istaġun tal-kaċċa minħabba qatt ta' rapporti ta' kaċċa illegali. Jgħidulek mal-ħażin weħel it-tajjeb. Nafx jgħidu n-nies. Imma l-affari kif kienet miexja f'dan l-istaġun kienet nisla a race to the bottom. Kull jum tiddeterjora. U fl-aħħar mill-aħħar kienet ħadku kull ġurnata li tgħaddi kienet ġurnata kontra l-kaċċaturi stess, kontra l-kaċċaturi ġenwini. Waqt il-laqgħa ġenerali annwali fir-Rabat, il-Prim Ministru Joseph Muscat appella għall-għajnuna tal-pubbliku u l-kaċċaturi infushom sabiex l-atti ta' dawn il-kriminali jinqattaw ma jitħallewx ikomplu jagħtu isem ħażin lill-kaċċaturi u lil pajjiżna. L-sitwazzjoni issa inbidlet totalment. Aħna tajna dak li wedna, immissa ma nistgħux ħankun konkret ħafna. Ma nistgħux inkomplu bl-idea araw intom il-pulizija ma qed jikser il-liġi. Le, jew ħadkum team effort, jew inkella ħajjispa kollox fix-xejn. Il-Prim Ministru refera għal multi li se jibda jeħel il-kuntrattur tal-bini tal-Parlament peress li l-proġett ma tlestix fi żmien stipulat fil-kuntratt. Multi li jistgħu jitilgħu sa 20,000 euro kuljum sa ma jitlesta il-proġett. U dan nagħmluh mhux b'supervja. Nagħmluh għax ma tistax inti żomm id-disciplina ma' żejr jasallek 10 minuti tard u ma tagħmel xemm mal-kbir li jasallek xahrejn tard. Il-Prim Ministru sostna li l-multi għandhom iservu ta' lezzjoni għal kuntratturi kollha li fil-futur se jitfgħu tenders tal-Gvern. Il-messaġġ hu ċar li l-Gvern jistenna li jżommu mal-kundizzjonijiet miftema. Dwar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, Muscat qal li fil-jiem li ġejjin se titħabbar il-pożizzjoni ta' qbil lir-riżultat mill-konsultazzjonijiet li saru tul is-sajf. B'hekk tkun irrispettata d-demokrazija u tintlaħaq ir-razzjonalità. U intant fuq nota differenti iżda ferm pożittiva, il-Prim Ministru awgura li l-ewwel koppja li twilditilha tarbija permezz tal-proċess tal-IVF minn mindu l-Gvern beda joffri dan is-servizz b'xejn fl-Isptar Mater Dei.